Tul ix-xahar ta' Novembru Malta irreġistrat l-ogħla livell ta' ottimiżmu ekonomiku fost il-pajjiżi taż-żona euro. Dan ħareġ minn stħarriġ li tagħmel il-Kummissjoni Ewropea kull xahar fost l-azzjendi u l-konsumaturi biex hekk tkun tista' tkejjel il-livell ta' sentiment ekonomiku fil-pajjiżi Ewropej. Fil-fatt il-livell ta' ottimiżmu f'Malta kien 12% ogħla mill-medja taż-żona euro u 8% ogħla mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Fost l-aktar setturi fejn kiber l-ottimizmu hemm is-settur tal-kostruzzjoni u dak tal-bejħ. Wara li tul il-leġislatura li għaddiet il-konfidenza f'dawn is-setturi kienet waqgħet b'25%, f'dawn l-aħħar sena u nofs kibret bi kważi l-istess ammont. L-istħarriġ wera kif l-operaturi fl-industrija jistennew titjib fil-livell ta' produzzjoni u għaldaqstant sejrin iżidu n-numru ta' impjegati tagħhom. Min-naħa tagħhom il-konsumaturi qed jistennew li r-rata ta' qatt u tal-inflazzjoni jonqsu u bekk il-qagħda finanzjarja tagħhom tkompli titjieb. Din istatistika tikkumplimenta dik tal-Bank Ċentrali li tindika li d-depożiti tal-familji Maltin u Għawċin ma' banek lokali laħqu l-figura rekord ta' 8.8 biljun euro, jiġifieri 15% iktar mill-livell fil-bidu ta' din l-amministrazzjoni.